Issa dew il-ġimgħat minn l-Qorti tal-Appell mhux biss ikkonfermat is-sentenza mogħtija mill-imħallef Francesco De Pasquale fl-24 ta' frar li għadda li kienet annullat id-deċiżjoni kontroversjali li tgħaddi tmexxija ta' l-isptarijiet f'idejn Vital u Stewart iżda kompliet mal-ħansla li tat l-ewwel qorti fil-konfront tal-Gvern għal mod kif tmexxew l-affarijiet b'kollużjoni jew fi kliem sempliċi konfoffa. Dawn il-ġimgħat offrew silenzju assolut mill-Gvern Laburista fejn laqa lil poplu l-ammontiżat ta' Kemminster u mid-dieta tal-isptarijiet se jkun qed jagħmel sabiex iġib il-miljuni ta' euro lura u lanqas meta dawn il-flus se jkunu qed nieħduhom lura. NetNews kellu l-opportunità li jistaqsel is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet dwar dan kollu. Iżda min-naħa tiegħu insista li l-Gvern Laburista qed jinvesti l-flus kif għandu jkun. X'inhi r-raġuni li l-Gvern Laburista ma ħax azzjoni sabiex inġibu l-flus lura fejn jitlu ovvjament Vital u Stewart? Ovvjament il-Gvern qed jara kif ħajinvesti l-flus tiegħu tajjeb. Mhux hekk biss, iżda għalinna l-Gvern ta' Roberta Bella qed jieħu triq tajba. Triq li qbadna aħna hija tajba mhux biss din is-sitwazzjoni iżda tista' tgħid f'ħafna mill-affarijiet li nagħmlu perfetti maħniex, ovvjament. Hawnhekk każel ukoll jinħeba wara każijiet li skontu għadhom għaddejjin li ma kawża kulħadd jaf li nqated mod definittiv f'Ottubru li għadha. Nippreferi li jkollna attitudni ta' kollaborazzjoni iktar billi dejjem irridu naraw il-kwistjoni ta' il-bej aħna u ma naħseb li għandna nibqgħu naħdmu b'dak il-mod. Dwar issa tinsaqsik dwar il-kwistjoni ta' l-isptarijiet inkun korretta jekk ngħid li sissa għadna ma ġibniex imqar ċenteżmu wieħed minn dawk l-insteru. Hemm il-każijiet għaddejjin, naħseb li qed tkunu skorretti meta titkellmu b'dan il-mod għax qed tgħaddu l-idea lin-nies li l-affarijiet isiru l-mod kif tajdu intom. Pressat mill-mistoqsijiet b'tama li jkollna tweġiba dwar meta u jekk hux se nieħdu lura l-flus misruqa, il-membru Laburista baqa' jaħrab milli jwieġeb. Ħarġu żewġ każi fil-qorti li konfermaw li għandna nġibu daw il-flus misruqa. Irrispondejtek u naħseb mhux bitek xi risposta tiegħi, imma rispondejtek. Sa dan it-tant, l-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Kummissarju tal-Pulizija qed jibqgħu jirrifjutaw is-sejħa tal-Oppożizzjoni biex tittieħed azzjoni kontra dawk involuti fil-ftehim ta' tlisptarijiet. Ftehim li l-Qorti tal-Appell iddikjaratu fraudolenti wara l-400 miljun euro li nsterqu minn but il-poplu Malti Wawċi.